Mela, semmejna l-ewwel l-affarijiet li xjuż li huma psikoloġiċi. Mela, meta aħna qegħdin nokkupaw ġisimna u moħħna, hemmhekk fejn kont se nasallek l-ewwel, aħna awtomatikament qegħdin niffukaw fuq xi ħaġa li hija differenti minn dawk li xjuż minn dik il-problema li kellna qabel. U xi jsibu ħafna nistef. Waqt jew wara li jkunu għamlu l-eżerċizzju u wara aktar ħin illi moħħna jibda jikkrea idejat friski, ġodda, kemm ta' kif inħarsu lejn is-sitwazzjoni. Jiġifieri hemm min jgħidlek jiena daqs nofsi ilu. Dik il-problema kont qed inġibha bi kbar. Issa qed nirrealizza li fil-verità mi xejn. Orrajt, forsi mhux ħaġa li ta' qed nħoggos biha. Imma jekk is-sitwazzjoni li qabel kont nara kbira ħafna, għax issa għandi ċertu clarity jgħidulu bl-Ingliż, kapaċi naffaċċjaw id-dilja magħha ħafna iktar b'kumdità. Mela dak huwa don ieħor tal-exercise. Taf xemm ukoll jimxi ħafna mal-exercise kważi paru passu mal qed ngħidu dawk li jgħidulhom power naps. Aħna l-Maltin nsejħulhom siesta. Issa, din is-siesta ta' min nagħmlu parentesi żgħira, għall-maġġoranza mhux li ta' min tajt ħadħol fis-sodda u fiex kien inqum inqum. Għax hemm inqum iktar ħażin. Daw li jien jekk hekk nintefal nofsija biss gravi nqum, aħjar nibqa' għaddejja għax inkun għaddi qas biss bdejt ninżel. Ġifieri mhux kulħadd l-istess. Ħanaqsam miegħek xi ħaġa li forsi tgħinek. Mela, illum hawn minn daw il-plattaformi fejn li kulaw il-videos irrekordjati diġà, illi fihom ma jtellawx videos biss, jistgħu jtellaw anke ħsejjes. Dak li jkun jista' jidħol fuq xi pjattaforma minnhom, jikteb power nap u jikteb pereżempju 20 minutes. Tajbin daw. Da jibda jdoqlok. Inti ħadd immaġinhom xi ħaġa tal-aljeni, tajjeb ċertu frequency. Il-iskop tagħhom ikun pereżempju illi inti f'dik il-ftit li ħatorqod jgħin lil moħħok li qed jisma' dawk il-frekwenzi jorqod fil-font. Mela ħadd huma parti iċċarġjata u aktar friska, ħadd ħossok li jisek irqat ħafna iktar milli fil-verità irqat. U dak jgħin ħafna wkoll bħala terapija anka għal min ikun għaddej minn dawn sitwazzjonijiet ta' ansjetà u forsi ta' ankwit. Ġifieri ara daqsxejn in-natural kemm hu sabiħ. X'hawn aktar naturali milli nagħmlu l-exercise u nieħdu siesta. U tisma' l-mużika. U tisma' l-mużika fl-istess ħin. Ġifieri, again issa. L-lum minn kollox hawn x'tagħmel. Gwidi. Barra. Eżatt. Issa bdiet ix-xemx, serotonina waħida. Hawn min jieħu l-pilloli biex jolli serotonina. Fimti ġifieri il-happy hormone. Mort naqra quddiem il-baħar, imqar smajt dak in-naqra mewġ. Ejjed dej is-siġar kif għandek wara, imqar tieħu dak in-naqra iktar ossiġnu dik iktar arja pura, speċjalment min joqgħod f'żoni fejn qas naraw siġra. Tajjeb, jiġifieri iktar ma nagħmlu affarijiet naturali, aktar ħajjnuna. U tgħidli tajba di, x'nagħmel? Naqbad it-television issa pereżempju u mmur fil-kampanja? Tista' jkemm id-dawl, imma li qed ngħidu imqar issib kwarta nofsija illi tagħmel affarijiet naturali. Min ma jistax joħroġ mid-dar, itla' naqra sa fuq il-bejt.